u li kieku aħna Il-wib tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar iddeskriva bħala daħ fil-wiċċ lotja rekord tal-minu mħajjar jibdel karozza tiegħu għal waħda elettrika. Bil-budget tas-sena d-dieħla l-inċentiva l min jixtri karozza elettrika tela għal 11,000 euro. Jekk wieħed ineħħi l-karozza l-antika lotja titla għal 12,000 euro. Robert Kutajjar li kien wieħed mill-konsulenti ta' Lorenz Gonzi meta ta' 5 bozzos għax kienu żdiedu l-kontijiet tal-enerġija għalhekk dwar din l-inizjattiva. 11,000 euro huwa daħ fil-wiċċ. Din dikjarazzjoni kienet konsistenti mal-kritika qawwija li l-Partit Nazzjonalista għamel għal budget li kien deskritt bħala l-iktar wieħed miżuri soċjali u ambjentali. Saħansitra l-Oppożizzjoni ddeskrivitu bħala wieħed ta' tberbieq ta' flus. U fil-waqt li kien aħraġ fuq kull m'għamel il-gvern, Kutajjar reġa' għażel li ma jgħidx x'jagħmel hu. Ġala darba jingħata l-fiduċja tal-poplu Malti, aħna mhux se nixxaħħu from day one. Fejn hu Il-problema hija se ngħidlek fejn hu l-paw. Robert Kutajjar għamel programm sħiħ jiddefendi r-rekords ta' żmien Gvern Nazzjonalista bil-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia jfakkar x'kien dak ir-rekord. Il-poplu Malti irridu nkunu kredibbli miegħu, ma sax nkunu kredibbli jekk inkunu il-gvern jew il-partit tal-heavy fuel oil jew inkella il-ħallejna l-Marsa Power Station bil-faham. Dak huwa il-wirt storiku legat tal-oppożizzjoni. Aħna għandna pjan illi qed inwettquh jum wara jum.